Jinwet li se nkun qed naqqat il-partit u għedt li hemm bżonn inbidlu l-attitudni tagħna u naħdmu flimkien ban wieħed f'direzzjoni waħda. Stqarrija ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt xandira diretta fuq Facebook fejn kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet ta' dawk li kienu qed isegwu x-xandira. Jiena nemmen fil-medjazzjoni, nemmen fil-persważjoni, però nemmen ukoll fid-deċiżjonijiet jibsa. U fejn ma jaslux il-persważjoni, il-medjazzjoni jaslu anka d-deċiżjonijiet jibsa. U jien m'għandix dubju li wara llum il-Partit Nazzjonalista ħajkun iktar b'saħħtu milli kien il-bieraħ, milli kien dalgħodu. Partit Nazzjonalista iktar b'saħħtu, Partit Nazzjonalista li jaħdem iktar flimkien huwa Partit Nazzjonalista li jista' jkun tassew l-alternattiva li għandek bżonn inti, li għandu bżonn il-poplu Malti. Bernard Grech qal li l-pajjiż jeħtieġ jara bidla li ġib aktar rispett lejn il-valur tax-xogħol u tal-abiltajiet tal-persuni biex minn barra l-ġid komuni jissaħħaħ ukoll l-individwu. Jiena nemmen li dan huwa wkoll ibbażat fuq il-ġid individwali, ma ġid individwali li jasal għaliex il-persuna bil-ħila tagħha jew għaliex jekk għandha ċertu nuqqasijiet u ma tistax tasal. Bil-għajnuna wkoll tas-soċjetà dik timxi l-qudiem. Kull persuna li tissaħħaħ ifisser soċjetà aktar b'saħħitha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb mistoqsijiet dwar dak li qed jipproponi l-partit fil-qasam tat-tassazzjoni, proposti għal sistema ta' tassazzjoni moderna li tħaffef il-pis minn fuq il-familji u n-negozji. Dak li m'għamilx gvern Laburista fit 8 snin għaliex kien qiegħed biss jinteressaħ l-interessi personali tiegħu, se nagħmlu aħna. Jiena mwiegħed diġà wegħed u ħankompli nikkonferma illi rrid sistema ta' tassazzjoni iktar fair, sistema ta' tassazzjoni ġusta li tagħti l-opportunità li tassew tikkompeti on a level playing field. Dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tnaqqis tal-VAT fuq ir-ristoranti fost l-oħrajn, Bernard Grech qal li din tista' tpoġġi lil pajjiżna fuq livell ġdid fil-qasam turistiku imma mhux biss. Aħna fiduċjużi li din se ġġib rivoluzzjoni fil-pakkett fil-pakket turistiku, però se ġib ukoll aktar qlieħ lill-gvern, aktar qlieħ lill-pajjiż u ħadkompli ssaħħaħ ukoll il-bwiet mhux biss tal-imprenditur ta' min qed jopera dak in-negozju, akkomodazzjoni, hotel, bar, imma ħadkun ukoll qed issaħħaħ lill-istess ħaddiem oħrajn illi jieklu b'mod indirett mit-turiżmu. Għal-mistoqsijiet dwar l-anzjani u l-isfidi finanzjarji li qed jiffaċċjaw, Bernard Grech qal li gvernijiet differenti ħadmu biex jtejbu s-sitwazzjoni finanzjarja tal-anzjani tul is-snin, madankollu ma' żmien jinħolqu anomaliji ġodda. L-issues illi qegħdin identifikaw u hemm ħafna u se nkunu qegħdin anki nagħmluhom ċari fil-qasam tal-pensjonijiet, se nkunu qegħdin nindirizzawhom ħalli ntukom l-aħjar anki soluzzjonijiet għalihom. Għal-mistoqsija dwar is-saħħa mentali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li jridu minnu fih ikunu indirizzati l-isfidi f'dan il-qasam. Partit Nazzjonalista li jrid tassew jindirizza l-issues kollha tan-nies ma jistax ikun li ma jindirizzax kif qed jagħmel b'mod attent ħafna u b'mod b'saħħtu ħafna anki s-saħħa mentali. U se nkunu qegħdin fil-ġranet li ġejjin invaraw anke l-proposti tagħna f'dan il-qasam fejn mhux biss inħarsu lejn il-binijiet li għandna bżonn biex ngħinu lil persuni li jkollhom diffikultajiet mentali serji, imma wkoll ikollna servizzi aħjar imma anke edukazzjoni ikbar. Nitkellmu flimkien hija pjattaforma li ta' kull ġimgħa qed tagħti spazju lil kull min irid jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista sabiex jagħmel dan. Bernard Grech iwieġeb dwar l-aktar kwistjonijiet li qed iħassbu lid diversi persuni.